Kien biss illum, 5 snin wara li nxtara l-apparat li bih jista' jsir it-trattament tal-IVF li din il-klinika nfetħet biex il-ġurnalisti jaraw l-apparat li hija mamra bih u li fi kliem il-Ministru qas biss infetaħ sabiex ma tintilifx il-garanzija fuqu. Għalkemm intefqu terz ta' miljun euro fuq din il-klinika, l-apparat baqa' qatt ma seta' jintuża għaliex il-Gvern baqa' jkaxkar saqajh biex jgħaddi l-liġi li tirregola l-IVF f'pajjiżna. Konsegwentament, mijiet ta' koppji Maltin kienu kostretti iħallsu eluf ta' euro lil kliniċi privati biex jingħataw dan it-trattament. Il-Ministru tal-Ġustizzja Chris Said qal li ma jiddispjaċihx li ħadna dan iż-żmien kollu biex dan l-abbozz jitressaq quddiem il-Parlament. Biex wasalna ħadna żmien, però ma jiddispjaċinix. Said iġġustifika s-sitwazzjoni billi qal li dan id-dewmien għen biex ikun hemm avvanz teknoloġiku fl-IVF. Iż-żmien tagħna wkoll l-opportunità li kien hemm avvanzi fix-xjenza biex inkunu nistgħu nutilizzaw ċertu teknika illi sa ftit snin ilu ma kienx daqshekk ipprovata li imma llum hija approvata. Il-Ministru tal-Ġustizzja reġa' konferma li trattament tal-IVF mhux se jkun qed jingħata b'xejn lil kulħadd iżda biss lil kategorija limitata ta' koppji. U allura issa iva l-Gvern ikun f'pożizzjoni wkoll illi meta tgħaddi din il-liġi ikun jista' jibda joffri dan is-servizz b'xejn lil min hu intitolat għalih. Chris Said baqa' ma kkommettix ruħu fuq meta din il-liġi se tkun qed tgħaddi mill-Parlament għalkemm il-fażi konsultattiva fuq dan l-abbozz tiġi fit-tmiema f'9 Settembru.